Żagħżugħ 24 sena weħel 7 xhur ħabs wara li nqabad b'mowbajl li kien irrappurtat Misruq Minn Sagristija fil-Ħamrun ftit tal-jiem qabel. Omar Emara nqabad waqt tfittxija li saritlu mill-Pulizija meta kien qed igara l-ġebel minn fuq is-swar fil-Belt. Il-mowbajl insteraq mingħand voluntiera fil-knisja tad-Duluri. Is-saċerdot Timon Mercieca għaxed li kien xtara l-mowbajl u taħ lill-voluntiera bħala apprezzament tax-xogħol li tagħmel fil-parroċċa. L-akkużat qal li kien xtara l-mowbajl minn fuq l-idejn mill-Ħamrun għal €70. Il-Qorti ta' ordni ta' trattament lill-imputat biex jindirizza l-vizzju tad-droga sakemm jiskonta s-sentenza. Raġel ta' 35 sena u mara ta' 28 sena tnejn miż-Żurrieq ġew arrestati mill-Pulizija b'rabta ma' importazzjoni ta' ammont kbir ta' droga. Wara jiem ta' osservazzjoni fuqhom fuq suspett ta' użu ta' droga, il-Pulizija ġiet infurmata mid-Dipartiment ta' Dwana li interċettat pakkett suspettuż indirizzat lilhom li eventwalment insab li kien fih mal-kilogramma sustanza, aktarx droga sintetika. Fit-tfittxija li saret fir-residenza tal-akkużati fiż-Żurrieq instabet aktar sustanza legatament kokaina u eroina. Quddiem il-Maġistrat Ġosep Mikoli l-akkużati wieġbu mhux ħatja u nħelsu mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet. Mark Anthony Borg ta' 47 sena ingħata sentenza sospiża wara li tressa il-qorti mix li seraq laħam minn imħażen ta' kumpanija fejn kien jaħdem b'valur ta' €30,000. Il-bejjeħ tal-laħam instab ħati li seraq diversi prodotti mill-kumpanija f'Mejju tal-2012 u fix-xhur ta' qabel u ġie kundannat 18-il xahar ħabs sospiżi għal 3 snin. Fil-qorti kompla jinstema' l-każ fil-konfront tal-aħwa tal-Maksar Jamie Vella u George De Giorgio li fost l-oħrajn huma akkużati bl-involviment tagħhom fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Fis-seduta tal-erba' xedu bosta persuni li waslu l-ewwel fuq ix-xena tad-delitt, fosthom il-pumpiera, l-uffiċjali tal-Pulizija u persuni li joqogħdu fl-inħawi tal-bidnija. Xhieda oħra kienet tal-eksit tad-dajsa Maja li taħ-ġurament qal kif bih din id-dajsa lil George De Giorgio għal €30,000. Allegatament minn din id-dajsa De Giorgio bat il-messaġġ qattil li sploda l-bomba. Persuni li joqogħdu fl-inħawi tal-bidnija xedu kif kienu jinnutaw karozza bajda suspettuża fl-inħawi. Wieħed minnhom anki jiddeskrivi l-mument meta seħħet l-esplużjoni li qatlet lil Caruana Galizia.